Erba Libjani li għandhom iċ-ċittadinanza Maltija li xilhom jgħixu għam Malta baqgħu jinżammu arrestati war li tard is-sitt filgħaxija tresqu l-qorti mixlija b'ħasil ta' flus, evażjoni tat-taxxa u serq ta' karozzi lussużi. Huma ġew arrestati wara li f'operazzjoni li wetqu l-uffiċjali tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra ħasil ta' flus, ġew elevati żewġ vetturi lussużi madwar 100,000 euro fi flus kontanti, ammont konsiderevoli ta' ġojjelli u ħwejjeġ ta' ditta, pjanċi ta' vetturi b'reġistrazzjoni barranija, apparat elettroniku li jinkludi mobile, spend drives, computers u tablets u ammont kbir ta' dokumenti li qed jiġu analizzati. Fil-qorti ntqalli allegatament il-Libjani kienu qed jgħaddu mijiet ta' eluf ta' euro mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. One News u informat li l-ammont involut mal-allegata attività kriminali huwa ta' madwar 20 miljun euro. L-ewwel li tresqu kienu Hesham Zayed u Essam Muhammed Ed-Darnawi li ċaħdu l-akkużi u ma talbux mill-ħelsien mill-arrest. Zayed deru wkoll f'isem il-kumpanniji tiegħu. Intqalli s-sena l-oħra l-Pulizija kienet irċeviet informazzjoni fuq flus li kienu qed jgħaddu mill-ajruport li kienu ilhom għaddejjin mill-2012. Imbagħad ressaq Tamer Ramadan Ali Hdidan li ġie mixli li kien joħroġ il-flus mill-ajruport u jiddikirahom f'isem Zayed. Khaled Bey li kien l-aħħar akkużat u ntqalli dan kien l-aktar wieħed li joħroġ il-flus mill-pajjiż fost l-akkużati kollha. Huwa ġie akkużat ukoll li saq karozza missjuqa mill-Ingilterra sa Malta. Bey li u Hdidan ċaħdu l-akkużi u talbu għal ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet miċħuda. Intant il-Pulizija qalet li ġew arrestati wkoll xi Maltin b'rabta ma' dan il-każ u nifhmu li minn dawk arrestati ma ġiex imressaq kulħadd għaliex il-Pulizija għadha mhix f'pożizzjoni li tipprosekwixxi kontra kull persuna u għalhekk xi wħud ingħataw il-police bail. Dan wara li skadew 48 siegħa bil-liġi li wieħed jinżamm fil-kustodja tal-Pulizija qabel imur fl-isbarra fil-qorti. L-investigazzjonijiet b'rabta ma' dan il-każ saru b'koordinazzjoni ma' diversi entitajiet barranin fosthom l-Istati Uniti, Ir-Renju Unit, l-Italja u l-Europol.